Ebda diskors dwar il-kuntratti fraudolenti tal-isptarijiet li l-Gvern Laburista Nowell il-Vital Stewart ebda kelma imlistna dwar il-ħniżrijiet li semmiet Rosjan Kutajjar injora tal-kollox l-appella l-inkjesta pubblika li qed jagħmlu l-ġenituri ta' Jean Paul Sofija Żagħżugħi li tilef ħajtu f'Diċembru taħt id-diġrif ta' 4 solari bini taħt kostruzzjoni. Imqar sentenza waħda rigward il-kwistjoni tal-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta li r-rapporti qed jisqu li lanqas biss għandha sal-aħħar tas-sena miftuħa għal kollox maħruba id-dikjarazzjonijiet u evidenza xokkanti pubblikati fil-ktieb ta' notar Robert Aquilina brabta mas-sitwazzjoni tal-Bank Pilatus. Iżda, id-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela kien miżawt b'argumenti deskritti bħala surreali u minn hekk diviżivi għall-aħħar f'diskors il-indirizza fit-tmiem il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Fl-isfond ta' kriżi wara l-oħra il l-Labor xehed fuq il-pajjiż, Robert Abela għażel li jdur għal-politika tal-luma u l-aħna waqt li joġbu jattakka lil min qiegħed jikkritika tmexxija tiegħu. Kull darba li joħorġu jattakkawna toħroġ id-differenza bejna u bejnhom. Minkejja li kellu l-okkażjoni li juri l-umiltà tiegħu wara li sansitra l-issa ex-deputat Laburista Rosjan Kutajjar spiċċat ta' tir-reżenja tagħha mill-partit minkejja li għamel xhur l-istess Abela jiddefendiha, il-mexxej tal-Labor insista li huwa gburi bil-ħidma tiegħu. Naf il-waqt li ma semmix settur wieħed li ħoloq gvern taħt amministrazzjoni Laburista fl-aħħar 10 snin ta' tmexxija tal-pajjiż u minflok faħħar is-setturi li nħolqu minn gvern nazzjonalista grazzi għal-viżjoni fit-tul li kellu Partit Nazzjonalista fit-tmum tal-pajjiż. Intant, b'mod deskritt minn bosta bħala surreali, Abela faħħar il-ħidma tal-Partit Laburista fis-settur tas-saħħa, iżda falla milli jsemmi l-kriżi illi l-isptar Mater Dei nxteħed fiha biswali jinfetħu fil-kuruturi, libreriji u kantin. Għażel illi ma jsemmix il-kuntratti ta' Vital Stewart ikkundannati mill-qorti u wisq inqas kif il-familji Maltin u Awċin se jkunu qed jieħdu l-mijiet ta' miljuni ta' euro lura. U fil-waqt li d-deputat Prim Ministru Chris Fearn insista li l-Labor huwa l-partit tal-ambjent u li għandna nieħdu ħsieb il-bajjiet tagħna, Abela insista li l-Labor fil-gvern se jkompli b'aktar żvilupp, inkluż mal-kosta ta' pajjiżna. Irridu nibżgħu għall-libħra tagħna. Ix-xtut tagħna irridu jibqgħu miftuħin u aċċessibbli għal kulħadd. Ma nistgħux nibqgħu nagħtu l-biċċett tal-ixtut lill-imprenditori u l-Maltin u l-Awċin m'għandhomx fejn imorru jgħumu. Irridu ikolli ngħid nimbuttaw iżjed ukoll. Insemmi ir-reklamazzjoni tal-art fost oħrajn. Dan fil-waqt li insista li gvern Laburista għandu kredibilità fl-ekonomija iżda l-fatti juru biċ-ċar li kien gvern tal-Labor li bbaża l-ekonomija attwali ta' pajjiżna fuq iċ-cheap labor tal-barrani, bżieda fil-popolazzjoni bi kważi 100,000 persuna, żieda meqjusa mill-esperti bħala waħda li gvern tal-Labor ma preparax għaliha. Deċiżjoni li bosta esperti qed jesqu li huma iċ-ċittadini Maltin u Awċin li qed iħallsu qares għaliha.